Grupp ieħor ta' 44 immigrant irregolari ddaħħal f'Malta 2 wara sejħa li l-ekwipaġġ tal-bastiment Open Arms għamel lill-awtoritajiet Maltin. Fil-fatt fuq Twitter, l-NGO internazzjonali li tmexxi l-bastiment spjegat li talbet l-għajnuna tal-Forzi Armati wara li kien stabbilit li l-port ta' Malta kien l-aktar wieħed sigur fiċ-ċirkostanzi u għax il-missjoni ta' salvataġġ seta' tissir f'24 siegħa biss. Kien il-ħadd fil-għaxija meta tmexxija tal-bastiment irċeviet il-konferma mill-awtoritajiet Maltin li trasferiment tal-immigranti jista' jsir b'dawn ikunu jistgħu jiddaħlu f'Malta nhar it-tnejn filgħodu. Għadna kif irċevejna il-messaġġ minn Malta, miċ-ċentru tal-koordinazzjoni ta' salvataġġ ta' Malta, fejn qalulna li nistgħu mmorru lejn Malta biex nitrasferixxu lil dawk li għandna bord għal fuq il-petrol boat tagħhom. Appena waslet l-aħbar kien evidenti l-ferq fuq wiċċ l-immigranti, partikolarment meta ntqalilhom li Malta hi gżira Ewropea bl-immigranti jilqgħu l-aħbar b'ċabċib. Ninsabu fi triqtna lejn Malta, okej? Malta hi gżira Ewropea. Fost dawk li ddaħlu f'pajjiżna 2 filgħodu kien hemm 13 il-tifel u tifla kif ukoll iż-żewġ nisa u waħda minnhom tqila. Il-kundizzjoni ta' saħħithom kienet tajba għalkemm fil-post sabu tilqagħhom ambulanza għal kwalunkwe eventwalità. Dawn kollha kienu oriġinarjament abbord dinghi meta sabu ruħhom f'diffikultà u ttellaw abbord l-Open Arms qabel ma ġew trasferiti għal fuq il-patrol boat tal-Forzi Armati fi triqthom lejn xatt it-Tiben. Ironikament fl-istess ħin li fih daħlet il-P51 l-immigranti residenti fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi għamlu protesta oħra. Bnet News insab informat li dawn saħansitra kisru is-sodot f'żewġ imħażen u bdew isabtu bihom mal-ħitan tal-ħadid. Fil-post inġabru għad kbir ta' pulizija fil-waqt li ż-żona deret sorveljata għal tul ta' ħin minn madwar 4 helikopters. Mhux magħruf jekk dawn kienux qed jagħmlu xi tfittxijiet minħabba biża' li seta' kien hemm xi immigranti li ħarbu miċ-ċentru. Il-mezzi tax-xandir ma tħallewx jidħlu lejn iċ-ċentru bil-pulizija jgħidulhom li din id-deċiżjoni ttieħdet għax jista' jkun ta' periklu għalihom. Dan kif Net News insab informat li fiż-żewġ imħażen fejn inqala l-inkwiet hemm madwar 600 immigrant residenti minkejja li l-ammont ta' uffiċjali ta' detenzjoni magħhom ma jaqbix l-10 f'kull ħin. Fil-ħin tal-protesta deru kol van tal-faċilità korrettiva ta' Kordin ħireġ mill-post għalkemm għadu mhux ċar jekk saru xi arresti. Minnaħa l-oħra sezzjonijiet tal-medja jirrappurtaw li ħaddim tas-servizz ta' detenzjoni weġġa' ħafif minkejja li din l-informazzjoni ma setgħetx tiġi konfermata. Net News ilu xhur sħaħ jinvestiga s-sitwazzjoni ta' Fullar f'dawn iċ-ċentri bil-gvern għadu sallum ma weġibx domandi diretti tagħna dwar kemm hemm persuni miżmuma f'detenzjoni.